Il-membru tal-Parlament Ewropew Nazzjonalista David Casa inkixef bi kliemu stess dwar kif biex jattakka lil Malta kien lest jaċċetta paragrafu li jitlob l-abort f'Malta wara li f'pajjiżna stess kien minn ta' quddiem nett iħeġġeġ lil Maltin jipprotestaw bil-kontra. Dan ħareġ evidenti f'artiklu tal-opinjonista Rifil Vassallo li fil-Malta Today kiteb taħt it-titlu David Casa discovers that his own medicine doesn't taste all that great after all. F'riżoluzzjoni kontra Malta imbutata mill-MPs tal-Partit Nazzjonalista u li nħadmet primarjament minn Casa kien inkluż appell biex Malta tagħmel l-abort legali. Dan meta f'Malta Casa tgħid kemm jgħid li huwa kontra u sansitra protesta kontra emenda bilan li tkun imħarsa l-ħajja u s-saħħa tal-mara f'każi fejn ikun hemm riskju gravi. Iżda fi Brussell Casa wera wiċċ ieħor u vota favur din ir-riżoluzzjoni. Biex jipprova iġaħġaħa Casa prova joħroġ jiddefendi ruħu. Iżda l-fatti malajru rew l-ipokrezija tiegħu u kif ma jistax jaħrab l-azzjonijiet tiegħu. L-artiklu fil-Malta Today fakkar kif meta fil-passat MPs tal-Partit Nazzjonalista votaw favur rapporti li tkellmu dwar il-faqar fid-dinja u kellhom lan li jappoġġjaw inizjattivi favur l-ippjanar tal-familja, it-tnaqqis ta' riskju ta' infezzjonijiet trasmessi sesswalment u l-hekk imsejħa reproductive healthcare, Casa kien qal li kellhom jivvutaw kontra rapport sieħ għaliex inkella kienu qed jivvutaw favur l-abort. Iżda issa kienu li vota biex Malta tkun imħeġġa ddaħħal l-abort u għamel dan biex seta' jimbotta riżoluzzjoni li tattakka is-saltna ta' dritt f'Malta. Fuq kollox l-opinjonista ta' esperjenza jgħid li kien David Casa li beda l-proċess biex dik il-klawżula spiċċat inkluża u għalhekk żied li l-fatt jibqa' li ma tantx jista' jkun faċli għalih li jiddistanzja ruħu mill-konsegwenzi tal-azzjonijiet tiegħu.